Kif tidħol fid-dar fejn kienet tgħix Leanne Schembri, tħoss il-preżenza tagħha b'ritratti tagħha ma' kullimkien. Bil-kamra tagħha inżammet mhix mittifsa kif kienet tħobb iż-żomma hi. Leanne mietet f'April tas-sena li għaddiet, ħabta u sabta. Missiera Nikki qal li hu u martu għadhom jistennewha tiġi lura id-dar. Fl-ofsinhar kienet tibgħat li messaġġ. Issa m'għadux jiġi. Jibsa. Jiġu ġranet tkun mhux ħażin. U jiġu ġranet tkun ħażin. Aċċettajna r-realtà li di mhux se narawha iżjed, però pereżempju ħadd ma jrid isakkar il-bib ta' barra għaliex qisu nistennew li ħatiġi, il-qtates jistennew hawnhekk ġejja lura. Leanne kienet speech therapist, iżda attiva ħafna bħala scout leader fir-Rabat. Leanne qalet li l-pupu li kienet iżżomm tantozza binta fil-kamra tas-sodda illum jiġi misluf lit-tfal li kienet tieħu ħsieb fl-scouts minħabba li meta mietet ħadu qata kbira u l-pupu qed jgħinhom itaffu in-nuqqas tagħha. Natijulhom jerfawh darba kull wieħed fil-parati. Il-mamiż ikunu proud ħafna li għandhom il-pupu li it-tfal tagħhom qed iġorru l-pupu ta' Leanne. Tifla li kienet tiġi malma minn Leanne fl-Scouts, Martha Grima, kitbet ktieb biex it-tfal li jħossu n-nuqqas tagħha jitwensu ftit bl-istorja li tirrakkonta kif Leanne saret anġlu li sar Scout, li huwa l-isem tal-ktieb. L-awtriċi qalet li kull meta tfal qed jaqraw dan il-ktieb jħossu li Leanne ma telqithomx imma li saret anġlu. Ktieb li sar ukoll bilan li jinġabru fondi għal Puttino Cares li għal diversi snin għenu lil Leanne fl-isfidi li kellha f'saħħitha.